Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbana hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Arruħ Manuel Gawċi u l-familjari Kawki u Kamilleri. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, fit-tieba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Alla ħalla il-bniedem biex ma jmutx u għamlu ġbija tiegħu minn nifsu. Blejra tax-xitan daħlet il-mewt fid-dinja u jafu xi tfisser dawk li huma miegħu. L-erbieħ tal-ġusti huma fidejn Alla u l-ebda tbatija ma tilħaqhom. F'għajnejn il-boloħ dejru mejta, it-tluq tagħhom stħajloh b'telfien u qerret dbijejt tagħhom minna, iżda huma qegħdin fi slim. Għax għalkemm f'għajnejn il-bnedmin dejru maħqura, għandhom tama sħiħa fil-ħajja bla tmiem. Wara ftit ta' tbatija jiksbu ġid kbir, għax Alla ġarrabhom u sabhom tajbin għalih. Bħad-deb fin-nar ġarrabhom u laqahom bħal vittma maħruqa kollha għalih. Meta Alla jiġi għalihom huma jiddu bħal xrar tan-nar li jżiġ f'għalqa bil-qasab. Jagħmlu ħaq bil-ġnus u jaħkmu fuq il-popli. Bikun il-mulej is-sultan tagħhom għal dejjem. Min jittama fih jifhem is-sewwa u min jemmen fih jgħix miegħu fl-imħabba għax tieba u ħniena hemm għal mażulin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħ ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu ngħidu flimkien. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u id-dneħ miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom ngħidu flimkien. Jgħidu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Midwejja kollha tagħhom jeħlisom, rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin il-dawk b'ruħhom mifnija, ngħidu flimkien. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu nagħmlu għandu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal: wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jera. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu ejja Isa u oqgħod għall-ikel,
Jew lesti li x'niekol ilbes il-fardal u newwil li sa ma niekol u nixrob jien u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr lil qaddej talli jkun għamel li jordnalu. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati għejdu aħna qaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kultant tisma' xi ħadd jgħidlek il-qudiesa hija dejjem l-istess. Hija żball kbir. Il-qudiesa mhix dejjem l-istess. Il-qudiesa hija xi ħaġa dejjem ġdida. Il-kelma tal-Alla hija dejjem ġdida, is-sagrifiċċju huwa dejjem ġdid. Ħa naraw ftit il-kelma tal-Alla llum. L-ewwel lezzjoni bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb tal-Elf. Nhar il-Ħadd ukoll rajna silta mill-ktieb tal-Elf, imma l-bieraħ bdejna naqraw mill-ktieb eżatt. Tajjeb naqraw siltiet l-aktar importanti. Din is-silta tal-lewm inkitbet xi 80 sena qabel Kristu. Meta l-poplu tal-Alla kien għaddej mill-persekuzzjoni. U kien hemm mistoqsija importanti. Għaliex għandna nbagħtu? Għaliex din il-persekuzzjoni? Għaliex għandu ir-raġel ħażin, il-bniedem ħażin joqtolna? Dawn kienu l-mistoqsijiet wara din is-silta. Għaliex għandna nbagħtu? U l-kittieb tal-Elf qed jirrispondi għal dawn il-mistoqsijiet qed jgħid isma', Alla ħalaq il-bniedem biex ma jmutx. U għamlu ġbija tiegħu innifsu bil-għajra tax-xitan. Daħlet il-mewt fid-dinja? Il-mewt mhix ġejja minn Alla? U jispjega wkoll it-tbatija. Għaliex it-tbatija? Għaliex ngħaddu minn daqshekk tbatija? Dal-kittieb qed jifhem it-tbatija bħala purifikazzjoni. Ara bħalma d-deb jgħadduh min-nar, hekk il-bniedem jgħaddi mid-tbatija biex jissaffa. Xi ħadd ieħor jinterpreta t-tbatija bħala sagrifiċċju. Ara, it-tbatija li ngħaddu minnha hija dik li tagħmilna sagrifiċċju li jogħġob lill-Alla. Kemm hija sabiħa. Din is-silta naqrawha fil-funerali. L-erbieħ tal-ġusti huma f'idejn Alla, mhumiex mitlufin. It-tbatija li ngħaddu minnha mhijiex mitlufa, mhijiex minsija minn Alla. U l-ebda tbatija ma tilħaqhom, anke jekk fajnejn il-bnedmin qishom ħadu xi kastik, jew intilfu, jew tlifnihom, jew imma f'idejn Alla qegħdin, kemm hija sabiħa l-fidi tagħna. Meta ngħaddu mid-tbatija m'aħniex weħedna. Wieħed kittieb Russu jgħid Alla ibati magħna. Alla jibati magħna. Ħanitkellmu fuq il-Vanġelu tal-lum. Silta qasira minn San Luqa. Din is-silta hija meħuda mill-sezzjoni f'San Luqa fejn qiegħed qisu jikkummenta dwar il-fidi u l-opri. Il-fidi u x-xogħol tan-nisrani. Hija sentenza li Ġesu x'aktarx San Luqa ġabar diversi sentenzi u poġġuhom ma' xulxejn. Mhumiex kronoloġikament f'posthom. Tajjeb. X'aktarx ukoll Ġesu qiegħed ikellem lill-Fariżej f'din is-silta. Għaliex lill-Fariżej? Il-Fariżej kienu nies tajba. Ara ma naħsbux li l-Fariżej kienu xi nies laxkita. Il-Fariżej kienu nies li jitolbu, li jsumu darbtejn fil-ġimgħa, li jaqraw l-Iskrittura, li jagħmlu dmirijietom bir-reqqa, josservaw il-liġi. Imma mbagħad kellhom difett kbir x'kien? Kienu jippretendu. Ara mulej jiena niġi t-tempju
jiena niġi l-Knisja, jiena nitlob, jiena nsub, jiena nagħti karità, u inti trid tagħtini l-ġenna. Inti trid tagħmilni aħjar minn ħaddieħor. U Ġesu dejn li qiegħed jattakka hawnhekk, le mhux hekk. M'għandux ikollok pretensjonijiet quddiem Alla. Talba ħafna snin ilu smajt persuna kienet tmur il-Knisja kuljum. Kienet tmur il-Knisja kuljum, titqalben kuljum. U żara xi ftit il-Mart. Xi ħaġa żgħira. U bdiet tissaħħan, jiena mmur il-Knisja kuljum, kif Alla jippermetti li jiena nimrad. Ara tgħid il-Vanġelu tal-lum, il-pretenzjoni quddiem Alla. Le, Ġesu qed jgħidilna, aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. M'hemmx pretenzjonijiet quddiem Alla. Aħna m'għandniex li nnegozjaw, inti tagħtini l-oġġett jiena nagħtik il-flus. Nagħtik il-flus u tagħtini l-oġġett, Alla mhux hekk. Alla mhux hekk. Aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Ma niswew għal xejn mhux fis-sens li Alla m'għandux bżonna ta'. Mhux hekk. Alla għandu bżonn il-bniedem. Ġesu għandu bżonn il-Knisja. Għandu bżonn kull wieħed minna. Imma bla pretenzjonijiet. Fl-aħħar mill-aħħar l-affarijiet tajba li nagħmlu huma ispirazzjoni tal-Alla, huma bis-saħħa tal-Alla. Maħniex bil-ħila tagħna, mhux għax aħna bravi, għax aħna intelligenti, għax aħna nafu, għax aħna edukati. Lex hemm minn dan. Ara kemm is-saffi dis-silta tal-Vanġelu, is-saffi x-xogħol tagħna. Grazzi muri, rajna San Pawl dawn il-ġranet li għaddew. San Pawl jiftaħar b'dak li Ġesu għamel permezz tiegħu imma Ġesu. Jiftaħar imma b'dak li Ġesu għamel permezz tiegħu. Mhux bil-ħila tiegħu, mhux bil-ħelf tiegħu, mhux bil-kapaċità, bl-inizjattiva tiegħu, lejx hemm minn dan. Imma dak li Alla stess jagħmel permezz tagħna. Nżommu dil-kelma tal-la f'qalbna u jinħalluha tinżel fil-ħajja tagħna u tħalli l-frott fina. Ħuti eżies nitolbu lill-Alla li ħalaqna biex inħobbuh u naqduh f'ħutna sabiex jenna nwettqu l-pjan tiegħu għalina ngħidulu wetta xogħol idejna mulej. Wetta xogħol idejna mulej. Għall-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti u daw kollha li jaqdu fil-Knisja sabiex ikunu dejjem lesti li jaħslu riġlejn l-oħrajn fl-imħabba u l-umiltà ta' Kristu nitolbu. Wetta xogħol idejna mulej. Għal paċi bejn il-bnedmejn sabiex bis-sem ta' kulħadd timbena dinja aħjar nitolbu. Għaż-żgħażagħ li għaddejjin minn xi diffikultà sabiex isibu nies li jgħinuhom jibnu fiduċja fihom infushom u fil-ħajja nitolbu. Għal din il-komunità nisranija sabiex minn jum għal ieħor tikber fil-fidi u fl-imħabba nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li meta nkunu għaddejjin mid-tbatija ma neqtgħux qalbna imma nifhmu li aħna imseħbejn minn Alla nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma, inti taf xi bżonnijiet għandhom. Nitolbuk tagħtihom dak kollu li jeħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk ukoll għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja tagħhom, għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-istarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom għal dawk li jduru bihom. Nitolbuk mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn mumenti ta' persekuzzjoni
ta' tbatija biex ma jaqtgħux qalbhom mimma jafdaw fik nitolbu. Nitolbuk Mulej biex tagħtina xita fejjieda f'waqta, ħalli jgħidna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha. Nitolbuk ukoll għal paċi fid-dinja. Nitolbuk b'mod speċjali għall-Ukrajina u għall-Vant Nofsani. Mulej, ħenna għalina u għatina il-paċi tiegħek. Dawwal l-imħuħ tal-mexxejja biex jażlu t-toroq tal-paċi. Nitolbu. Mulej fik nitolbuk ukoll għal Emanuel Gawċi u għal-familjari Kawki u Kamilleri biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawru lena ta' dejjem nitolbu. Mulej fik aħna niskennu u minn għandek nitolbu l-għajnuna sabiex ħajjitna ssir dejjem iżjed tixbaħ lil ħajja ta' Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajta l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej jumnu niedmu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-sliem Mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament. Bi Kristu siedna il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu siedna. Bih ifaħħdu l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis Mulej Alla tal-Eżerċiti. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek inġejk f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li kla ħajr il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel Gawċej, il-familjari Kawki u Kamilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfrinna l-kubiet bħalma naħfu lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Il-ħidma tal-Ispiritu Santu tħejjed dan il-ġisem u d-demm għat-testijiet eħlisna l-ħtijiet kollha u minn kull ħadd bżonn fidel lejna ħallina qatt minferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresna ħajja.
Inhu bil-wiefa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbejn ħanejdu 3 vamarijiet lil Madonna. Bħalissa gruppi ta' saċerdoti qegħdin jagħmlu l-irtejn ħanafdawhom f'idejn Omna Marija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, itlob għarin, jitolbu. Nrodulek ħajl mulejja qalbina mqazza li bija saħħaħtna. Bħalma mlejta b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċiera. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Il-berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-Marija, tal-law tal-bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-fer tal-lub safjien. Marija ħanħina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek minnhom. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.